lej ma'kom. Umija. Għari mill-Evanġelju skont San Mark. Gloria a Dio. F'dak iż-żmien resqu xi Fariżej lejn Ġesu u biex iġarbuh staqsewh jekk raġel jistax jitlaq lil martu. Wieġibhom u qal: x'ordnalkom Mosè? Qalulu: Mosè ta' permess li wieħed jagħmel il-kitba tad-divorzju u jibata. Imbagħad weġibhom Ġesu: minħabba l-ebusija ta' qalbkom kitbilkom dan l-ordni. Iżda sa mill-bidu tal-ħolqien Alla milhom raġel u mara. Għalhekk mela ir-raġel iħalli lill-missieru u l-ommu u jingħaqad ma' martu u t-tnejn isiru ġisem wieħed. Għalhekk mhumiex iżjed tnejn imma ġisem wieħed. Mela dak li jaqgħad Alla m'għandux jifirdu l-bniedem. X'indaħlu d-dar, id-dixxipli reġgħu staqsew fuq dan. U qalilhom: min jitlaq lil martu u jiżżewweġ oħra ikun ħati ta' adulterju kontra l-ewwel waħda. U jekk mara titlaq lil żewġa u tiżżewweġ ieħor tkun ħatja ta' adulterju. Ġibulu qudiemu xi tifel xi tfal xkejknin biex iberikhom. Iżda d-dixxipli tiegħu qabdu jgħidu magħhom. Ġesu meta ra hekk inkorla u qalilhom: ħalluhom it-tfal żgħar jiġu għandi, iżommuhomx għax ta' minnu bħalhom hija s-saltna tal-Alla. Tassew ngħidilkom li min is-saltna tal-Alla ma jilqaħħiex bħal tifel xkejken ma jidħolx fiha. Imbagħad ħaddanhom miegħu u qiegħed idejh fuqhom u berikhom. Il-kelma tal-Mulej. Ġesu ma jistħix jisejħilna ħutu. Laqtitni ħafna din l-espressjoni mill-littra lill-lut mit-tieni qari li għadna kemm smajna llum. Għax kemm dak li qaddes il-mulej fis-safa u fl-imħabba tiegħu u dawk li jiġu mqazzin aħna li għandna bżonn il-ħnina tiegħu, li għandna bżonn il-korrezzjoni tiegħu, il-koll huma mill-istess wieħed. Din l-espressjoni profonda tal-awtur tal-ittra lill-Lut qed ħares lejn il-missier li bagħat il-libnu biex jifdina għal huwa liben ta' Alla magħmul bniedem, qed ħares lejna. Aħna mill-istess wieħed, all right, maħniex u li Alla bħalma hu iben Alla Ġesu, imma msejħin biex inkunu li Alla, din hija s-sejħa tagħna. U aħna nħarsu lejna nfusna u ngħidu aħna nħawdu mhux ħażin min jaf meta jħares lejna xi jgħid. Ġesu ma jistħix jisejħilna ħutu. Għax hemm ħafna mħabba, hemm ħafna ħniena fil-qalb tiegħu. U allura l-ħarsa tiegħu hija ħarsa mhux biss intelligenti u profonda, imma ta' modrija u ta' ħniena. Il-ħarsa li aħna nixtiequ li kulħadd ikollna fuqna, aħna minn aħna għamilna x'għamilna. Illum il-kelma ta' Alla tibda billi tipprova tispjegalna d-dinjità ugwali bejn ir-raġel u l-mara.
f'din il-mitoloġija biex ngħidu hekk antikissima tal-ħolqien tal-bniedem li l-mara tinħalaq mill-istess materja tar-raġel għandha l-istess dinjità. Sfortunatament għandna partijiet mid-dinja fejn il-mara mhijiex irrispettata fid-dinjità ugwali tagħha. Illum nisimgħu affarijiet jaqsmulek qalbek li it-tfajliet m'għandhomx dritt imorru l-iskola, in-nisa jridu jibqgħu id-dar, jekk jridu joħorġu mar-raġel, iridu bil-fors jilbsu skur, affarijiet ta' twaħħix. Waħna nħarsu lejn l-erf tal-kelma talla li b'lingwaġġ ta' 3000 sena ilu. Meta nkiteb it-test antikissimu li qrajna minnu fl-ewwel qari, qed jipprova jispjega il-mara u r-raġel mill-istess serq, tal-istess dinjità. Iż-żwieġ isiru ħaġa waħda. Hekk ukoll f'dak kollu li l-bniedem għandu aċċ għalih. Mhux sewwa li l-bniedem jibqa' waħdu. Ma dina mhux fi żwieġ biss. Għal kull imħabba ta' ħbiberija, għal kull relazzjoni hemm laċ fina li nkunu ma' min iħobbna, li nkunu f'ambjent ta' mħabba. U llum meta qudiemi hawn tant nies li tiddedikaw l-isforzi tagħhom jaqgħu xiklu wkoll billi jkunu uffiċjali korrettivi, inħoss li għandi ngħid kelma mhux biss ta' kuraġġ, imma wkoll kelma li hija ħirġa mill-qalb tal-ħnina talla. Għaliex min jiġi afdat lil faċilità korrettiva, sfortunatament kultant il-liġi għaddu ssejjaħlu ħabs u anke fis-sentenzi kultant insejħulu ħabs mhux faċilità korrettiva. Donnu post biss ta' kundanna u mhux ta' tama u di xi ħaġa li rridu nbidluha, mhux biss fil-kliem li nużaw manke fil-mentalità, mhux biex fil-qafas tal-liġi, imma anke bil-mod kif naħsbu. Il-bniedem meta tibatu f'faċilità korrettiva, f'atmosfera ta' detenzjoni, qed jitlef dak l-aċċ li ma jkunx waħdu. Veru, hemm komunità ta' 800, hemm ukoll l-uffiċjali korrettivi. Imma nistgħu forsi nifhmu li dak l-aċċ huwa sospiż, huwa mortifikat, huwa ħlas għoli meta nifhmu x'aħna qed nitolbu miċ-ċittadini li żbaljaw. U forsi wkoll qegħdin jistennew il-ġudizzju għax jekk fimsew jispiċċaw fl-istess ambjent ukoll. Inti għandek il-presunzjoni tal-innoċenza imma wkoll qiegħed fl-istess ambjent, f'kustodja preventiva. U maċ-ċaħda tal-libertà hemm ukoll iċ-ċaħda tal-intimità li hija ċaħda kbira għal kull bniedem. U allura jiena nifhem li l-uffiċjal korrettiv li għandu ħajja mhux faċli, komplikata, li qed jgħix f'ambjent ta' violenza, irid jitgħallem irrażżan lilu nnifsu jew lilha nnifisha u bit-trażżin u dixxilpina jipprova joħloq ambjent sikur li jkun tassew korrettiv. Issa aħna nagħmlu ħajjitna kollha nippruvaw nikkorreġu lilna nfusna. L-ebda esperjenza faċilità korrettiva mhux se jirnexxielha tikkorreġili dak kollu li għandi nikkorreġi. X'il-kelma korrezzjoni ġejja wkoll minn li jiena xi ħadd, ma mhux waħdi, xi ħadd iwassalni fit-triq id-dritta, konrezzjo, imma mhux waħdi ma nistax jien, irid ikolli xi ħadd li jgħinni.
Il-faċilità korrettiva tkun ambjent ta' dixxilpina, ta' serjetà, imma ambjent fejn hu mċaħħad mill-libertà, mill-faċilità li jagħmel dak li jixtieq u dak li jrid. U li wkoll huwa mċaħħad mill-intimità li kif tippermetti l-liġi u r-regoli tal-faċilità korrettiva, almenu ikun jaf li f'dan l-ambjent huwa maħbub. Kelma forsi assurda, stramba, għaliex il-ħarsa tagħkom eżies uffiċjali korrettivi tkun dejjem ħarsa ta' mħabba. Tgħidli tkun ħarsa ta' dixxilpina, mela le, tkun ħarsa ta' serjetà, mela le, imma dejjem tkun ħarsa ta' mħabba. Għax l-ambjent ta' sikurtà li hemm bżonn jinħoloq anke bit-teknoloġiji moderni, anke f'ambjent forsi rinnovat u mhux iffullat, irid ikun ambjent fejn il-bniedem ma jitlifx it-tama. Irid ikun ukoll ambjent fejn kulħadd għandu s-sapport neċessarju, mhux biss ir-residenti tal-faċilità korrettiva li aħna fit-triq insejħulhom il-ħabsin, imma anke intom għandkom bżonn is-sapport għax dak li taraw intom ma narawx aħna, dak li tisemgħu intom ma nisemgħux aħna. U l-istess għar-residenti li tridu tkunu il-missirijiet u l-ommijiet tagħhom. Immaġina inti li fiċ-ċella hemm ibnek, hemm ħuk, hemm bintek. Kif se titrattaħ? Tgħid li għandi bżonn id-dixxilpina, iva, imma l-imħabba tkun hemm dejjem. Hemm bżonn niddefendi lili nnifsi. Inti għandek ħutek u liedek u l-martek, ħossib tiegħek innifsek. Għaliex Alla ħares l-ambjent idu tieħdu ħsibu intom isir villaġġ ta' kriminalità fejn id-droga issiba iżjed faċli milli issiba barra. Fejn kulħadd għandu l-arma preferita tiegħu. Mhux biex itellek il-butir. Imma fl-istess ħin l-ambjent li tridu tieħdu ħsiebu bl-għajnuna tas-soċjetà u tal-istat bir-riżorsi kollha li jagħti lir-residenti u lilkom fl-għajnuna psikoloġika, psikjatrika, medika, assistenza għal prevenzjoni tal-vizzju u min ikun qed ibati jkollu bżonn li jiġi segwit b'mod partikolari, mhux mitluq waħdu bla tama, jew weħida ma tafx li għandha faraġġ. Ikun min ikun, tkun min tkun il-persuna. U dak kollu naf li mhux faċli, imma importanti li jsir. Għax Alla ħares is-soċjetà li tipprova tagħmel ġustizzja, tagħmel ħsara lil annifisha billi toħloq forsi mingħajr ma trid ġenerazzjoni ta' nies brabbja, frustrazzjoni, mibeda u nuqqas ta' tama. Dak ikun id-disfatta tas-soċjetà tagħna. Meta aħna minn faċilità korrettiva kif nixtiequha u mhux kultant bil-kliem għall-fatti hemm il-baħar jikkumbatti, minflok faċilità korrettiva tkun faċilità ta' kriminalità, università tal-ħażen. Il-Mulej Ġesu
jirrabja ftit ma' d-dixxipli tiegħu għadu jagħmilha sal-lum nimmaġinah jien meta li żgħar u l-tfal aħna imbeduhom minnu, ħalluhom jiġu. Min jaf kemm eżempja żiena jiġu minna u li jfixklu lil-nies mhux iż-żgħar biss, il-kbar ukoll. Millu jersqu lejh. U l-mulejjed jgħid li l-Knisja tiegħu lilna ħalluhom jiġu. Iżommuhomx, tfixkluhomx, tkunux impediment għalihom. Għandna għalfejn nitolbu llum. Imma nitolbu biex f'kull fejn inkunu, kull ma nagħmlu, il-ħarsa tagħna tkun ta' dak li ma jistħix isejħilna ħutu.